Fil-temp li taħsbu li bdiet ir-rebbija fisqa qalb il-kampanja Futiline saret l-ewwel funrun ta' kilometru li fija ħadu sem diversi persuni b'abiltajiet differenti u li huma membri tal-Fondazzjoni Inspire. Din il-funrun serviet bħala preparazzjoni għal funrun oħra li se ssir il-ħadd li ġej u li fija se jieħdu sem ukoll bosta tfal fosthom dawk bl-awtiżmu. Adelaide Silva, waħda mill-organizzaturi ta' din il-ġirja, saħqet dwar l-importanza tal-attività fiżika. L-iskop tal-lum, apparti li nagħtu ċans għal dawk li ma jistgħux jiġu, xtaqna wkoll li nippreparaw it-tfal li huma fuq l-ispettrum tal-awtiżmu, pereżempju, li flok jiġu dakinhar tkun sorpriża għax ħajsir, għedna li nippreparawhom billi diġà ikunu jafu r-rotta minn fejn se jgħaddu, eċetera. Aħna nemmnu ħafna fl-importanza li titċaqlaq ta' attività fiżika u nippruvaw kemm jista' jkun fil-programmi tagħna ndaħlu dat tip ta' kunċetti. Qabel il-funrun tal-ħadd ser tkun qed issir tenliqa ta' 5 mili organizzata mill-organizzazzjoni mhux governattiva dwar is-saħħa Evolve, attività li minnha ser jinġabru flus bris l-Inspire. Il-Fondazzjoni Inspire għandha diversi proġetti pjanati fosthom xogħlijiet fuq l-istruttura tal-kumpless. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.